Sibahani alin tizjet mazmi. Il-mulej qiegħed il-poplu tiegħu fi żgur imma l-edewwa tagħhom għattihom il-baħar Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Grazzi lilkom ustim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Uti fil-bidu ta' din il-ġurnata, iltqajna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, jew ir-roddu ħajr lill-Alla ta' dan il-jum ġdid. Fl-istess waqt fil-bidu ta' din l-Ewkaristija narfu l-ħtijiet tagħna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija li jinverġni, lill-Anġel għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Kristo ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Inti qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ritti fil-misteru tal-lejt, isseħħ il-patt li bih rġajt ħabbibtna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara l-fejqan tal-Magħtub, waqt li Pietru u Ġvanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Saduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu. U bl-istess qawmien ta' Ġesu ixxandru l-qawmien mill-lwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs salada, għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-att tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm manna l-qassis il-kbir, Kajfa, Ġvanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Edu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: intom liema qawwa jew fisem min għamiltuh dan? Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb: kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan ifieq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel huwa dawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret. Li intom sallabtuh walla qajmu mill-lwiet. Din hi l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka
F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lil bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, atina r-risq. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru qalilhom: Sejjer nistad. Qalulu: ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-seb, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom: Għandkom x'tiklu ħbieb? Le, weġbuh. Qalilhom: wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru: il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq l-libsa ta' fuq għax kien għoddu weri u intefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra, billi ma kinux imbeda wisq mill-art, imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru rajhom ix-xibka tal-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuq u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu: Newlu l-hawn xi ħotiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu: Ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli ma s-sogra jistaqsih: Int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu
milli wiegħed. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kull Vanġelu tal-lum jippreżentalna lil dawn id-dixxipli, semmi 7 minnhom, ekku allura l-Knisja, l-komunità kollha, dawn id-dixxipli li bħal donnu reġgħu lura l-ħajja normali tagħhom. Hekk Pietru jgħid sejjer nistat. Das li kieku Pietru delus mill-falliment tal-passjoni, donnu Pietru li qata' qalbu li dak li tħabbar f'Ġesu Kristu seta' għattiseħ. Dan Pietru li qata' qalbu quddiem dan Ġesu Kristu li miet. Hekk Pietru li allura xtaq jerġa' l-arloġġ lura. Xtaq jerġa' jsib il-ħajja tiegħu li kellu qabel ma iltaqa' ma' Ġesu Kristu. U miegħu id-dixxipli l-oħrajn li marru jistadu miegħu. Hekk din diġà tista' ġalna nirriflettu din l-immaġni kemm jiġrilna hekk aħna wkoll fil-ħajja tagħna. Hekk li tmur lura lejn il-Galilija hija xi ħaġa tajba għax terġa' tmur lura lejn il-Galilija ifisser terġa' tiskopri l-missjoni tiegħek, terġa' tiskopri s-sejħa li l-mulej għamillek, li l-mulej għamlilna. Imma terġa' tmur lura ma jfissirx li terġa' tmur lura għal ħajja tiegħek daqs li kieku dak li kollu li ġera wara ma jiswa xejn. Hekk dan forsi jista' jenna nirriflettu anki għas-sitwazzjoni li qed ngħixu bħalissa. Fil-waqt li qegħdin nilqgħu din is-sfida, fil-waqt li konna momenti ta' teħta qalbi ma fl-istess waqt nixtiequ nagħmlu l-kuraġġ lilna għax flimkien nistgħu nissuperaw din is-sitwazzjoni. Huwa tajjeb ukoll li nistaqsu lil nfusna kull wieħed minna jirrifletti x'nistgħu nitalmu minn din is-sitwazzjoni. Mhux biżżejjed li nixxenqu għan-normalità biex jerġgħu niġu għal ħajja normali tagħna, imma jeħtieġ li f'kull ħaġa li tiġrina fil-ħajja tagħna, speċjalment jekk hija pandemija bħal dik li din ngħixu, allura xi ħaġa kbira li messet lid-dinja kollha, jeħtieġ li nistaqsu xi trid tgħidilna fuq il-ħajja tagħna, x'hemm bżonn li nbidlu fil-ħajja tagħna. Hekk żgur li Alla jkellimna anke permezz ta' dawn il-ġrajiet, għax Alla jinsab dejjem preżenti fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tad-dinja. Hekk kif ġara allura lil Pietru lid-dixxipli, x'ħin appuntu reġgħu marru lura Ġesu Kristu derilhom u donnu rrid jgħidilhom isma' jien qiegħed magħkom. Permezz tiegħi tistgħu kif ġara fil-Vanġelu taqbdu verament ħafna ħut, anki jekk fil-mument weħidkom ma nixxilkomx taqbdu. U dan jagħmlilna ħafna kuraġġ u l-frott ta' dan kollu der fl-ewwel qari tal-lum il-ġdid għandna l-Pietru u lil Ġvanni jxandru l-Vanġelu, jxandru l-aħbar it-tajba li Ġesu Kristu qam. Ma jgħidilna l-ewwel qari li Pietru kien akkumpanjat mill-Ispirtu Santu. U dan jagħmel id-differenza kollha. Ekku l-preżenza ta' Alla fil-qalb tagħna li huwa l-Ispirtu tiegħu. L-Ispirtu li aħna rċivejna fil-mamudija tagħna, l-Ispirtu li rċivejna fis-sagramenti l-oħra. Ekku dan hu l-Ispirtu li jagħtina verament il-qawwa li inbidlu dak li hemm bżonn jitbiddel f'ħajjitna. Ejjew nitolbu lill-Alla għaldaqstant li jagħtina d-don ta' l-umiltà, don li jidher li ma kellhomx assissin il-kbar fl-ewwel qari tal-lum, li quddiem din l-aħbar it-tajba li kienu qed jxandru d-dixxipli huma websu qalbhom, għalqu qalb. Hekk nitolbu dan id-don allura tal-umiltà, nitolbuh qabel kollox għall-Papa, għall-isfijiet u għas-saċerdoti tagħna għal kull wieħed minna biex il-mulej iżejjinna b'dan id-don li nistgħu niftħu l-qalb tagħna għall-kelma tiegħu għal dak li jixtieq jgħidilna anki hu illum. Nitolbu għal dawk il-persuni li qegħdin ibatu, speċjalment b'kawża ta' din il-marda, u nesqu dawn kollha f'riġlejn il-mulej. Hekk nitolbu wkoll għal persuni li jieħdu ħsiebna, għal dawk li qed jaffrontaw din ir-realtà minn quddiem, b'mod li anki jidħlu f'periklu. Nitolbu għal dawk il-persuni li mar jiltaqgħu mal-mulej permezz tal-mewt biex huwa jilqagħhom fis-saltna tiegħu,
Nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jigvernawna hekk biex jarfu ipoġġu dejjem fl-ewwel post lil bniedem u l-ħajja tiegħu. Dawn it-talbiet kollha u t-talbiet li għandkom fil-qalb tagħkom inresquhom lil-Mulej, lill-Missier tagħna tas-sema bl-interċessjoni tal-Om tagħna Marija u bi Kristu Siedna. Amen. Imbirek int Mulej, Alla tal-ħolin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobb sedin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobbs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int Mulej, Alla tal-ħolin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit edin nofrulek, frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq Mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema. Bi Kristu Siedna. Amen. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lill-Mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimplew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, Ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nduru fuq Alla missierna nitolbuh bit-talba li għallimna Sidna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħarixna d-nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija. Inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Inġisa flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għamiju għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu għal-tolmu li ta' tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda ħnina tiegħek bħalija issa. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistgħolix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Nistqarru l-mulej ix-xewqa tagħna li nirċevu fl-Ewkaristija.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqewk ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Għal Ġesu lid-dixxipli tiegħu ejjew kulu u qabad il-ħobs u newwilulhom Alleluja. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħniena tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr dill-Alla. Induru issa fuqhom l-om tagħna Marija dan il-post, dan is-santwarju ta' Pinu u resqula għall-interċessjoni tagħha quddiem il-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu flimkien it-tliet Ave Marijiet. Stima lik Marija, bil-grazza minnija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija, bil-grazza minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija, bil-grazza minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għal għandna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr ħtieġ.